Il-Partit Nazzjonalista permezz ta' kelliem u kandidat tiegħu l-ewwel qal li jrid hekk soldati mal-iskejjel biex imbagħad spiċċa jirtira b'attakk dirid bejn wieħed u ieħor. Dan hekk kif filwaqt li l-kandidat nazzjonalista u edukatur George Muscat ippropona wara l-aċċident fl-iskola ta' Pembroke li hekk soldati u nies imħarġin ikunu stazzjonati fl-iskejjel kollha, il-kelliem nazzjonalista l-Oppożizzjoni Justin Schembri ħareġ kontra dan. Il-kandidat George Muscat ippropona wkoll metal detectors fl-entratura tal-iskejjel kif ukoll li jiġu ċċekkjati l-basktijiet tal-istudenti. Minnaħa l-oħra Schembri qal kif l-iskejjel jibqgħu skejjel b'botta ċara lejn Muscat hekk kif qal li minkejja li d-dixxilpina hija importanti dan m'għandux isir b'penitenza b'mod kollettiv, jiġifieri bil-mod li qed jipproponi l-kandidat nazzjonalista. Justin Schembri semma speċifikament il-proposti ta' Muscat fejn qal li brabta mas-sigurtà u d-dixxilpina fl-iskejjel ħafna qed isemmu l-metal detectors jew is-soldati b'botta ċara lejn is-suppost kollega tiegħu fl-istess partit.